Meta f'Novembru li għadda l-Ministru Tonio Fenech ippreżenta l-budget għal din is-sena kien qal illi matul l-2012 id-dejn ta' pajjiżna kellu jkun ta' 69% ta' dak kollu li jipproduċi l-pajjiż. Mira iżda illi kif jikkonferma t-tarif ippubblikat mill-Unjoni Ewropea it-tnejn filgħodu, il-Gvern qed ifalli milli jilħaq. Fil-fatt, skont dan it-tarif fl-ewwel 3 xhur tas-sena, id-dejn ta' pajjiżna kien ta' 75% ta' dak kollu li jipproduċi l-pajjiż. Jiġifieri 6% ola mill-mira li kien ħabbar il-Ministru Tonio Fenech fl-aħħar budget. Mit-tarif tal-Unjoni Ewropea jirriżulta wkoll li fuq l-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet iż-żieda fid-dejn ta' pajjiżna kienet il-ħames l-ikbar mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt fuq medda ta' 6 xhur biss id-dejn ta' pajjiżna żdied biktar minn 200 miljun euro. Huma 17 il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea illi għandhom dejn inqas minn dak ta' Malta. Fl-istess ħin, bid-dejn ta' 75% Malta qed tikser ir-regoli tal-Unjoni Ewropea li jistabbilixxu li d-dejn ta' kull pajjiż suppost ma jaqbisx is-60%. Il-pajjiż bl-inqas rata ta' dejn fl-Unjoni Ewropea huwa l-Estonja fejn id-dejn huwa ta' 6.6% biss.